Il-Native Americans l-Eġizzjani u l-Aiċing kollha bassru l-istess data u sena ta' meta se tkun l-aħħar tad-dinja. Għalkemm dawn iċ-ċiviltajiet qatt ma kellhom kuntatt ma' xulxin, kollha bassru l-21 ta' Diċembru 2012 bħala l-aħħar tad-dinja. Iżda il-Mayans qed ibassru li l-pjaneti jiċħalqu b'tali mod li jiffurmaw linja dritta u li wassal għal dak li sejħu bħala żbruf ta' vulkani li mbagħad iwasslu għal tsunami li jolqot id-dinja kollha. Not again! The sky is falling! Bassru wkoll illi mix-xemx jibdew jaqgħu bl-għarin tan-nar. Fil-ktieb tar-rivelazzjonijiet dan huwa mniżżel bħala s-seba' tiem ta' dlam, id-Doomsday, fejn id-dinja tisparixxi. Imma n-nies x'jaħsbu dwar dan. Efem, ngħix il-ħajja tu domex u jekk għandu nispiċċa nispiċċa. Ma nimiliex, ħatma jagħmel dak il-bambin bissja. Għaxej, għaxej, f'dan il-mulej qiegħda, tagħha tad-dinja. U li kien huma se tgħid? Le. Futur għalla bizja. Qed jgħidu u qed jingħad ħafna li fl-aħħar tas-sena dieħla ħadd tispiċċa d-dinja temmen fi inti. Iċ-ċiviltà ta' Mayan għexet fir-Rainforest fl-Amerika Ċentrali għal kważi 2000 sena, sakemm qebet misterjożament fis-sena 900 wara Kristu. Mingħajr ebda teleskopji jew apparat sofistikat, il-Mayans irnexxilhom jikkalkulaw il-xar lunari, il-perjodu ta' bejn iż-żewġ tqmura ġodda, iddum ftit aktar minn 29 ġurnata. Skont il-kalendarju Mayan, l-aħħar tad-dinja jaħbad fid-data numru 13, li mqabbel mal-kalendarju tagħna Gregorjan. Id-data tikkorrispondi għal 21 ta' Diċembru tas-sena 2012. Allura, jekk hu veru dan, xi tkun l-aħħar xewqa tan-nies f'każ illi tispiċċa d-dinja? Il-familja dejjem tibqa' b'saħħitha, naħa tibgħed jikber. Tidfal, ma jiġilhom ġejjem biex saġikom. Jinsal parru. Ninsifer safra naħseb mora sa New York u nerġa' niġi. Mandi l-ebda ġewwa. Għax li jkollhom qed taqgħu. Sentejn ilu ħareġ il-film ta' Hollywood 2012 b'awġ kbir jagħti l-Himalayas tsunami ġor bastiment tal-gwerra fuq il-White House jiġġarraf il-Great Wall of China u jaqa' il-Big Ben minħabba terremot kbir. Iżda se jiġri minn hawn u 355 ġurnata oħra nistennew u naraw. Sagaltant intikom is-sena tajba.